Kif it-tlieta filgħodu tħabbru 16 il-proġett ambjentali ġdid li ser ikunu qed isiru madwar pajjiżna sal-2025 b'investiment ta' 10 miljun euro fis-servizz li jmiss se naraw kull proġett se jkun qed jinkludi u f'liema lokalità se jkun qed isir. Fil-proġett tal-Hospice Landscape Garden f'Santa Venera seta' kien hemm bini ta' 5 solari iżda minflok se jsir ġnien li se jorbot ma' ħtiġijiet ta' Hospice Malta. Il-ġnien se jkun ta' servizz għal pazjenti b'kura paljattiva, dan se jkun aċċessibbli għall pubbliku u madwar 9,000 ruħ se jkunu 10 minuti l-bogħod minnu bil-mixi. Fl-imtarfa se jsir Fruit Forest u se jkun fil-qalba tal-qasam ta' djar. Din iż-żona se tinbidel fi spazju miftuħ ta' 3000 metru kwadru b'160 siġra u 400 tarbuxel. Din iż-żona se tkun qed titmexxa mill-komunità stess. Il-ġnien Malti f'Birkirkara se jkun qed jinvolvi spazju ta' 2500 metru kwadru wara ħidma mal-NGO Grow 10 Trees. Din iż-żona se tinbidel fi ġnien botaniku u fost oħrajn se tinkludi bank ta' żriera għal pjanti indiġeni se jitħallu wkoll aktar minn 2000 siġra b'12,000 persuna se jgawdu minn dan il-ġnien. Ġnien Reġi Miller fil-Mosta se jkun qed jinsab wara l-Bażilika tal-Mosta u se jinbidel fi spazju ta' 2000 metru kwadru li jintegra mal-kumplament tat-toroq fil-pjazza. L-idea hi li tingħata priorità lill-ispazji ħodor u se jgawdu minnu mal-14,000 ruħ. Fil-Mellieħa se jsir ġnien triq il-għasel b'2000 metru kwadru ta' spazju miftuħ li bħalissa mitluq u bħalissa jintuża biss biex jintra mal-iskart. F'Ħalaxa se jsir it-Taż-Żebbuġ Picnic Site. Dan se jkun park tal-familja ta' 22 metru kwadru u se jkun park totalment ġdid. Bħalissa dan is-sit qed jintuża b'mod illegali bħala dumping site u minflok fiha se jitħawlu 1100 siġra. Dan il-park se jkollu modijiet aċċessibbli għal persuni b'diżabilità mingħajr ma jintuża l-konkrit. Permezz ta' Rainwater Harvesting Park Fine Silem ukoll se jinħoloq spazju miftuħ ġdid. Dan il-park se jara wkoll restawr ta' 3 ċisterni. Fil-fatt f'dan il-park jinġabar ħafna ilma u bekk se jkun hemm jinġabru mal-84,000 metru kubu ta' ilma. Dan il-park se jkun mifrux fuq 1100 metru kwadru u se jibbenefikaw minnu mal-1000 ruħ. Pjazza Victor Denaro fl-Msida li tinsab dejn l-iskola ġdida se tinbidel f'waħda aktar ħadra u li tellimina traffiku mid-żona. L-idea hi li l-istudenti jibdew jużaw dan l-ispazju miftuħ bħala parti mill-vjaġġ edukattiv tagħhom. F'San Pawl il-Baħar, il-BirdLife b'suċċess applikat għas-Semar Nature Reserve. Hawn se jkun hawn 4,000 metru kwadru ta' spazju li bħalissa qed jiġu abbużat b'rimi ta' skart illegali. Dan il-proġett se jara li jinkludi picnic area mżewġa mal-aspett ambjentali. Il-Park tal-Kavallerizza f'Marsa Xlok se jkun park tal-familja bi spazju li jkopri mal-4500 metru kwadru u li se jkun qed jinsab viċin il-ground tal-futbol. Naħseb huwa li żona tikber għal 5000 metru kwadru u huwa ppjanat li jiddaħħlu kunċetti ta' biodiversità. Fil-Gżira se jsir ukoll Green Shelter bħala spazju aħdar fejn waħda mill-iktar wafqiet tal-linja li jużaw in-nies fil-Gżira. Intant fil-Gargur se jsir it-Taxwiki Sports Park, żona li se tinbena u minflok se jsir park li jkopri aktar minn 2000 metru kwadru. Dan il-park se jkun qed iħaddam fih l-element sportiv. F'Bormla wkoll se jsir in-New Leaf Park, park li se jkun qed ikopri 4200 metru kwadru u se jkun fih element ta' ambjent u edukazzjoni. Ġnien Mediterran f'Raħal ġdid se jkun qed ikopri spazju ta' 21,000 metru kwadru viċin l-Emkast. Dan l-ispazju se jiġi mibdul mill-qiegħ u se jolqod direttament b'mod pożittiv 18,000 persuna. Fiż-Żurriq, Pjazza Karmelitani li hija żona ta' 1000 metru kwadru u li bħalissa tagħti priorità lil karozzi issa se tiġi mibdula wkoll fi spazju miftuħ. U finalment fil-Pjetà se jsir il-Pjetà Playground kif dak li llum huwa bandli se jinbidel fi spazju aħdar u se jiddaħħal element ta' parkour. Dan l-ispazju se jkopri b'kollox 1500 metru kwadru.